F'konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista x'staqsa x'se tkun ir-reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil fil-konfront tal-esponenti nazzjonalisti li kien żvelat li għandhom involviment dirett fil-Panama. Il-Ministru Chris Cardona fakkar li Busuttil kien jgħid li kull min huwa involut f'kumpanija offshore huwa bniedem korrott. B'din ir-riga staqsa jekk hux se jaġixxi fuq niesu bħalma pretenda li jsir lill-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Jew dak li jgħod tal-Partit Laburista ma jgħodx għall-Partit Nazzjonalista. Cardona staqsa wkoll jekk Busuttil kien xjaf qabel ħarġu t-tettali bis-sem li Tonio Fenech u Francis Zammid-Dimek kellhom fis-setup ta' kumpaniji fil-Panama. Żied jistaqsi wkoll jekk hemmx persuni li daħlu fl-iskema segreta taċ-ċedoli u huma involuti fil-Panama Papers. F'dan il-każ, il-kap tal-Oppożizzjoni għandu jgħid min huma l-benefiċjarji aħħarija ta' dawk il-kumpaniji. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Rodrigue Galdes qal li rriżulta li l-istess nies li rrabjaw lil ħadd ieħor fuq il-kwistjoni Panama huma involuti fihom ukoll. Nies li kienu parti mill-protesti kontra l-korruzzjoni organizzati mill-Partit Nazzjonalista u li issa jirriżulta li kienu qed jipprotestaw kontrihom infushom. Fid-dawl ta' dan kollu, Galdes qal li l-ballun jinsab f'saqajn Busuttil. Wara 11-il ġimgħa jattakka lill-Gvern fuq il-kwistjoni tal-Panama. Joħroġ in-nies fit-toroq. Kellek deputati li pparteċipaw u anke tkellmu fil-Parlament fuq l-ixju tal-Panama. Anke hu stess bħala kap tal-Oppożizzjoni jiddeskrivi li jekk inti tiftaħ kumpanija fil-Panama biex jintefgħu il-miljuni, allura l-mistoqsija tiġi waħda. Il-deputati parlamentari tiegħu li l-bieraħ instab li kienu middlemen, jiġifieri daw qed jaġixxu għal ħadd ieħor biex jiftħu kumpaniji fil-Panama għal ħadd ieħor. Huwa aċċettabbli għalih?